Doppietta ta' Jurgen de Gabriele ta' t rebħa konsekutiva l hibernians u tlet punti importanti li permezz taħħom jaqbżun l-avversari tal-ġurnata Gudja United. Gudja jmorru fil-vantaċ għabel jiskorru l-10 minuti l-op. Il-kross mill -e ta' Nikolas Navarrete jisib l samuel Gomez li kollu xut minn uħmin -oh Ibrahim Kone. Mattias Mukardi jkun fil-rib li juhu rebound u jiskorja b fil-bax. Hibernians jil l-avversari 10 minuti wara kif pasta Bjorn Kristensen poħdu għahdu l-Jurgen de Gabriele li javita l-offside u jitfawara Glen Zammitt. Ripin nofsi jalop, Jurgen de Gabriele jiftaħ l-spazju l-J. Grek li xutti għu jintlaqa minn sa' għajn Glen Zammitt fil lasteta għudja. 5 minuti għabel tintem l-ewel ta' sima minn pasta Samuel Gomes li Mattias Mukardi li xutti għatajjeb izda Ibrahim Kone iċaħdu minn topjetta u jitfawara il ballon għal corner 20 minuta mitmim, il-xut ta' Jurgen de Gabriele, ikun mill uħ parzialment minn Glenza Il-Paulisti jirġu jirġu uqrib ftit meta minn krosta Gabriele Artiles, id-daqqa tras mill viċin ta' Ferdinando Apap, tkun mill għal boħra, mill gol u Kaptin ta' Gudja. Il-gol deċiżiva tal hibernians jasal 10 minuta mitmim, meta Danstin Vella jkun smarkat bi kross mill min u jindirizza ballun ta' l-Jurgen de Gabriele, li jikontrolla u jiskorja l-gol tar-rebħam. 3 minuti mit-mim, Bjorn Kristensen isib li l-Uza Muritala li profaxut dawra iz-dabballu n-numru l-għoli. Skor finali, ħajberni n-2, United 1, Bjovvi player tal-loba, Mattias Mukardi, referi, Ismail Barbara.